Dar Papa Franġisku infetħet ftit ta' xurilu biex toffri plazzun u refugju ta' emerġenza għal persuni vulnerabli minn Malta u għawdex kollu. Sitt wara li fetħed din id-dar, zorna dar Papa Franġisku fin l ma mal-ewwel iħoss il-paċi tilqgħu malli jirfes ġoddar, ir-residenti kwieti jieklu li għalkemm ħafna minnhom kienu fuq mejda waħedhom, il-gratitudni kienet evidenti fuq wiċċhom. Ijn għalja wieħed mill-managers ta' dar Papa Franġisku spiega kif mill-kċina ta' dar joħorġu ma' 30 ikla kul-jum, li minnom igawdu residenti ta' dar u kull min ikollu bżon. Għalix il-bib ta' dar Papa Franġisku dejjem miftuħa għal kulħadd. L-għad botanija baxxa ħafna, e, miġvrija unek, specialment ta' servizz tal ikel um, Memx ma' saqsux kif u komet spiċċajt um, li għandeg bżon ta' servizz. Bnidem u um, jibda, um, ovvijament, nibdew nibdu rapport um, bej l staff u l-klient. U um, bat nibdew nislu naprofondi xo tar' um, xwassal biex bnidem um, wasal juza servizz għana. Il-raġuni jawlenija ta' din id-dar mhix neċessarjament il-faqar u materjali, iżda s-solitudni li bniedem isipruhu fiha. Ernest Cerret u kol manager ta' dar spiega kif id-domanda servizzi hija kbira, kemm il-Maltin kif ukoll mill-barranin. Min kajadan dan qatma l qulbi ħadd u dejjem għamlu minn kollox biex jaqdu lil minu fil-bżonn. Maħna minn dawidjan nkunu qed jirnexxinna naraw ħafna tajjeb. Ħanġiblek eżempju fiha żgħir. Dil ġumma ġiet mara hawnhekk b'kemper kbir minn li affarijiet u wettilha tin ftit ismek ħan ibatulek thank you note. Għalt li lejna mis-sara jgħidlek ismeta. Filitteralment tiġi tagħti dan għal minn għandu bżonn u jitlaq. Jeżistu nies. Minn l-ġit li tagħmel fajed dawn in-nies, id-direttur tal-Karitas Leonid Mekkej qal li r li jridu jaraw l-istaff huwa twelit mill-ġdid tal-indipendenza ta' dawn il-persuni. Kop ta' dar Papa Franġisku mhux illi joffri homeless shelter permanenti, ma li joffri shelter kwizijiet li jinqalaw matul il-fajeton personi. Ġifir huwa a crisis intervention shelter illi jista jistajkunem persona, jista familja, il xi raġuni jisfaw minna jdar. Ġifir dan li skoptu huwa għanzi propju li ma jikrejax dipendenza fuq il-servizz imma li persuni li jinsabu għawnek jiġu referuti li li servizzi oħrajn.